Nafdawa bajnejja magħluqin. Ġara eżemplari u jalla kulħadd ikun bħala. Dawn huma ftit minn ħafna kummenti tal-ġirien illi ma kellhomx ħlief kliem ta' tifħir għal Vanna Sillato illi kieku ma kienx għall-intervent tagħha anzjana ta' 87 sena kienet tispiċċa tmut mewta kifra. L-anzjana Margaret Concetta Grek tgħix weħedha f'appartament fit-triq Bella Vista f'San Ġwan. Is-soltu hija tiġbor il-gazzetta tal-ġurnata mill-letterbox iżda il-ġimgħa il-gazzetta baqgħet ma nġabriċ sa tard wara nofsinhar. Din il-ħaġa ħasbet mhux ftit lil Vanna Sillato u għalhekk mill-ewwel marret sabiex tara jekk Margaret ġrali xi ħaġa. Nżilt u rajt li għad għandha l-gazzetta ġol letterbox u dejjem niċċempilla minn isfel ngħidilha għandek il-gazzetta għadek ma ħadtix. Ma risponditniex. Batlajt id-dar ċempiltila wkoll fuq telefon ma risponditx ukoll. U nżid inħabtilha mill-bib l-istess u batat din in-nejber tiegħi l-oħra tilisma' mhux qed tirrispondi. Għat li m'hemmx nagħmlu nċemplu l-pulizija x'aħna li weħedha ġifieri ma nistgħu nagħmlu xejn. Kienu satejn u nofs ta' wara nofsinhar x'kien id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ġew informati mill-ġirien li hemm bżonn l-assistenza hekk kif l-anzjana kienet ilha xi jumejn ma tidher. Peress li tgħix fit-tieni solar, fuq il-post intbagħtet il-vettura tat-tifi tan-nar magħmra b'tower leather mill-istazzjon ta' Xemxija. Malli telgħu fil-gallerija il-membri tal-Protezzjoni Ċivili ħabtu ma ħġieġ, iżda ma kienx hemm tweġiba. Għalhekk żgassaw il-bib tal-aluminium blieva u daħlu ġewwa. L-anzjana instabet mitluqa mal-art fil-kamra tas-sodda muġwa. Fuq il-post issejħet ambulanza fejn it-tim mediku tal-ewwel għajnuna fuq il-post. Għalkemm muġwa l-anzjana instabet f'sikkita u dan grazzi għal Vanna Sillato illi fost dawk illi faħruha kien hemm il-ġara tagħha Rosen Sultana. Jalla kulħadd isib waħda bħala hekk min hija ġoflet, jalla vera għax għajnuna kbira għandna magħha ħafna. U nirringrazzjawha fuq hekk. L-anzjana mbagħad niżlet mill-appartament permezz tat-tower leather u wara ttieħdet l-isptar Mater Dei b'ambulanza sabiex tingħata il-kura meħtieġa.